Il-grupp Eden ħabbar li se jkun qiegħed jinvesti 31 miljun euro f'estensjoni tal-lukanda Intercontinental, bidla sħiħa fil-Bejjerina u bini ta' każino ġdid. Intqal ukoll li dan l-investiment mistenni joħloq 300 impjieg ġdid. Iċ-ċermen tal-grupp Ian De Cesare fisser kif il-lukanda se tagħlaq għal 3 xhur bilan li x-xogħol isir bl-inqas inkonvenjent. Permezz ta' din l-estensjoni se jinbnew 32 kamra ta' lussu. Il-grupp Eden qal li faċilment setgħu inbnew 100 kamra, iżda pajjiżna qed jinbidel u issa hemm bżonn iktar kwalità milli kwantità. Fil-każ tal-Bejjerina se jitkompla x-xogħol biex din tkun mamra bis-swali tal-konferenzi u faċilitajiet oħra li jikkumplimentaw dawk tal-lukanda. F'dan l-investiment il-każino se jkun l-iktar żieda importanti. B'2000 metru kwadru dan huwa ddiżinjat skont prattiċi tal-ogħla kwalità fl-industrija. Dwar il-ftuħ tal-każino intqal li dan jiddependi minn negozjati dwar il-konċessjoni għal liċenzja mal-Gvern. Fl-istess waqt intqal il-grupp diġà għandu Memorandum of Understanding ma' sieħeb barrani biex joperaħ. Il-grupp qal li l-finanzjar u l-permessi għal proġetti huma kollha lesti.